Dan il-gvern ma jridx jaċċetta li hawn nuqqas ta' infermiera f'pajjiżna. Sostna l-President tal-MUMN Paul Patch f'kummenti li tal Net News fejn qal dan il-gvern mhux konxju tan-nuqqas li hawn f'pajjiżna fis-settur tas-saħħa. Laqqas biss irid jammetti il-problema ta' nuqqas ta' infermiera f'dal pajjiż. U tibda tiskanta kif il-gvern tal-ġurnata mhux responsabbli qisu mill-qasam tas-saħħa. Meta jaf li hawn problema kbira ta' poaching ma' nurses infermera Maltin, speċjal titra qed tiġi l-NHS Ingliża u Malta biex tuħu l-infermera Maltin, u inti flok tuħu il-problema bis-serjetà, tirredikolana tumiljana billi tina ġixkarti. Li jien ma bdejx nifhem dak il-ħin, teħsibna ġo pjanat oħra ma ġo Malta. Għax hekk jien nibża l-pajjiżi, il-gvern qed jibża l-pajjiżu. Il-ġimgħa d-dieħla l-MUMN se tkun qed issejjaħ azzjonijiet industrijali wara li l-gvern ikkonferma mal-Union li m'hemmx aktar flus għall-infermieri dan fid-dawl tal-ftehim settorjali li tiġi nnegozjat bħalissa. Xurilu l-MUMN kienet preżentat dokument dettaljat ta' 37 paġna lill-gvern bil-proposti tagħha biex jissaħħaħ is-settur tas-saħħa u biex jitjiebu il-kundizzjonijiet tal-infermieri. Jidher li risposta tal-gvern kienet waħda xotta immens bi ftit paragrafi miġbura f'żewġ paġni u hawn der ċar li minn Kastilja ma kienx fadal rieda biex isir investiment fl-infermieri tant li ħafna mill-allowances proposti lanqas biss ġew ikkunsidrati. Nibni titrattana dik il-ħaġa li m'hemmx flus għalikom b'xi 2.5% biss żieda għax issa biddilna l-binari. Tinduna il-nuqqas ta' responsabilta li mġiba u nuqqas ta' rispett. U qal li jixtieq li l-MUMN ma tirrikorrix għall azzjonijiet industrijali, iżda il-gvern huwa konxju li meta ppreżenta l-kontra proposti kien qiegħed iġiel l-infermiera biex jieħdu dawn l-azzjonijiet. Jekk ma tmurx għall-azzjoni industrijali, ma takwista xejn. U din hija ħaġa li dal-pajjiż għall-flus għall-steward tagħna. Imma meta niġu għall-infermier tagħna l-Malti li jaħdem mal-marit għalih m'għandniex flus. Intant tal-Partit Nazzjonalista l-aħbar li l-gvern ta' Robert Abela m'għandux flus għall-infermieri u l-qiebel meta sab aktar minn 300 miljun euro għal ta' steward hija konferma oħra kif il-gvern ta' Robert Abela għandu il-prijoritajiet tiegħu ħżiena.